Fl-ewwel kwart ta' din is-sena, Malta reġistrat l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku fiż-żona euro. Fil-fatt, istqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tindika tkabbir ta' 4.2% għal Malta, mentri l-Eurostat turi medja ta' tkabbir madwar iż-żona euro ta' 1.9% biss. Dan ifisser li fl-ewwel tliet xhur tal-2017 it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna kien aktar minn darbtejn ir-rata osservata fil-pajjiżi oħra li wkoll iħadnu l-munita euro. Kien hemm iż-żewġ fatturi wara tkabbir ekonomiku b'saħħtu ta' pajjiżna. L-ewwel fattur kien iż-żieda qawwija fil-konsum privat, anki għaliex il-pagi f'pajjiżna telgħu b'49 miljun euro jew b'5% fl-ewwel kwart tal-2017 meta mqabbla ma' sena qabel. It-tieni fattur wara tkabbir ekonomiku qawwi fl-ewwel kwart ta' din is-sena kien l-andament pożittiv tal-azzjendi. Fil-fatt, ċifri uffiċjali jindikaw li l-profitti tan-negozji olew b'70 miljun euro meta mqabbla mal-istess żmien sena qabel. Żvilupp ieħor li joħroġ mill-istatistika huwa li fl-ewwel kwart tal-2017 l-ispiża tal-Gvern kompli tkun kontrollata. Fil-fatt, il-konsum tal-Gvern kien jammonta l-17.7% tal-ġid nazzjonali, kontra 21% fl-istess perjodu fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti. Barra minn hekk, l-istatistika uffiċjali turi li s-settur finanzjarju li skont l-oppożizzjoni tajt kemm kien sejjer ħażin kiber b'14 miljun euro li jfisser żieda ta' 10% fl-ewwel kwart tal-2017. Is-settur tal-online gaming ukoll kiber b'27 miljun euro jew b'9% fl-istess żmien. Bekk l-2017 kompli tissaħħaħ fuq ta' qabilha, meta pajjiżna kien diġà rreġistrat fost il-pajjiżi bl-ikbar tkabbir ekonomiku.